Il-Ministru Silvio Xkembri ma jħossx li għandu joħroġ ħonqu l-Kummissarju tal-Films Johan Grech u inqas għall-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo. Dan wara li tnejn filgħodu meta mistoqsi minn Net News x'jaħseb dwar iż-żieda ta' 90,000 euro mogħtija lil Grech sabiex issa għandu dħul ta' 150,000 euro fis-sena, il-Ministru responsabbli mill-ekonomija tal-pajjiż għażel biss illi ifarfar fejn sostna illi l-Ministru responsabbli diġà wieġeb u li għandna nistaqsuh biss fuq l-ekonomija. Il-Ministru responsabbli rispondi biżdejjed jien il-Ministru tal-Ekonomija saqsin dak kollu għandu x'aqsam mal-ekonomija u nistgħu wieġbek. Iżda x'kien qalilna Bartolo dwar din iż-żieda? Huwa sostna ma' Net News illi ż-żieda fil-paga ta' Johan Grech kienet waħda għaqlija. Taħseb li huwa għaqli ma' 150,000 fis-sena, 12,500 fix-xahar ġifieri qed ngħidu. Ejja nkunu ċari għal darb'oħra. Is-sena li għaddiet kellna sena rekord fl-industrija tal-films. Taħseb li huwa għaqli? Għalhekk qed ngħidlek jiena, għalhekk qed ngħidlek jekk għandna min qed imexxi l-industrija li qiegħda sena wara oħra tilħaq rekord. Mela allura iva huwa għaqli. Kemm il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela mhux qed jiġħdu illi hemm diversi persuni oħra meqjusa bħala tal-qalba illi qed idaħħlu mill-Gvern mijiet ta' eluf ta' euro f'pagi u kuntratti. Hemm iktar nies li qed jaqgħu daw il-flejjes. Jiena li nista' nitkellem fuq dak li jsir fil-Ministeru tiegħi. Sakemm persuni li qegħdin jagħtu riżultat tajjeb, nifhem li jrid ikun hemm livell ta' remunerazzjoni wkoll, nifhem ukoll li l-Gvern jgħid f'taqbida kostanti jew f'tellieqa ma niġ taqbida, hija tellieqa kostanti wkoll mas-settur privat li llum qed naraw settur privat illi qed joffri pakketti finanzjarji li huma b'saħħithom ħafna, letteralment qed jieħu s-settur privat miegħu l-aħjar nies ukoll u l-Gvern ukoll biex ikun kompetittiv u jkollu wkoll l-aqwa talenti miegħu irid jagħti salarji mhux li jkunu eċċessivi, imma li jkunu jirrispettaw ukoll ir-responsabbiltajiet u dmirijiet li joħorġu mill-kariga. Intant lill-Ministru Xkembri staqsejnieh dwar il-bidla jew tranzizzjoni tal-mudell ekonomiku kemm hemm bżonn ħaddiema barranin jew kemm hemmx bżonn, kif ukoll kemm hi l-mira li l-pajjiż għandu bżonn ta' gradwanti fl-oqsma varji tal-industrija biex Xkembri jisħaq illi din mhux kwistjoni ta' numri għax l-ekonomija hija xi ħaġa dinamika. Finalment, mistoqsijek l-infrastruttura tal-pajjiż ix lesta l-aktar tkabbir u jekk jaħsibx illi ċertu tħejjiet kellhom isiru minn qabel, il-Ministru qabel illi l-infrastruttura trid tibqa' taġġorna u tejjibha kontinwament.